Huma jieklu Ġesu għall-ħobs bierek qasmu u tawlhom u qal ħudu dan u ġismi. U ħatazza irringrazzjaw tajjilhom u xorbu minnha l-koll. U qalilhom dan hu demmi tal-patt li hu msawwa bħal ħafna. Tassew ngħidilkom illi mhux se nixrob iżjed mill-frott tad-dielja sa dak il-jum meta nixorbu ġdid f'salt netalla. U wara li għannew innu ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Dak l-istess meta Ġesu kien tradut, ħabbar illi Alla l-Missier kellu jinawgura patt ġdid. Patt superjuri mill-pattijiet l-oħra kollha li kien għamel mal-bniedem, patt illi bih aħna nkawdu l-maħfra tad-dnubiet. Dan hu demmi tal-patt li huwa msawwa bħal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. Ta' bilħaq, kif jgħid l-Apostlu Pawlu, fi Kristu Ġesu Alla barikna b'kull barka spiritwali flimkien ta' smawiet. U infatti jagħmel lista ta' barkiet illi inixxu propjament minħabba il-medjazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla qiegħed jitrasformana fi xbija ta' ibnu, daħħalna f'komunjoni jew fi ħbiberija miegħu, tagħna ċittadinanza smewitija, tagħna tama tal-ħajja eterna. Dan huma kollha effettivament qegħdin ingawduhom minn issa. Però Ġesu hawnhekk b'enfasi speċjali jgħid li l-ewwel barka, il-barka pedamentali, il-barka li minna allura Alla ikun jista' iberikna b'aktar barkiet hija l-barka tal-maħfra. David kien jaf x'jiġifieri meta tkellem dwar il-maħfra. Kellu bżonna l-maħfra bħalma għandna bżonna aħna u qal imbierek il-bniedem illi d-dnubiet huma mottija, illi il-mulej ma jgħoddlux id-dnub kontrih. Dik hija barka illi Ġesu qal aħħilna bil-mewt u l-irxox tiegħu. Demmi tal-patt imsawa bħal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. B'dan il-patt, b'dan il-ftehim solenni li Alla għamel ma' ibnu, wedu illi la darba kellu iċedi ħajtu fuq il-Kalvarju, il-premju għalih kien kotra kbira ta' nies illi huma mirbuħa bid-dem tiegħu, mirbuħa għal Alla bħala il-poplu tiegħu. Infatti anke Ġeremija kien ħabbar minn qabel il-fatt li Alla kellu jagħmel patt ġdid. Dan huwa l-patt li se nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem jgħid is-Sit inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u niktibhomlhom fi qlubhom u se nkun Alla tagħhom u huma se jkunu l-poplu tiegħi. U ma jgħalmux aktar kull wieħed lill-konċittadin tiegħu u kull wieħed ilħuh billi jgħid għaraf lis-Sit għax huma l-koll kemm huma jarfuni. Mis-sejr nett sal-kbir net tagħhom. Għax se nkun ħanin mal-inikwitajiet tagħhom. Alla kellu ikun ħanin avolja aħna nies mid-dimba. Dnubietom żgurament ma niftakarhomx aktar. Dan huwa l-patt miġbur fi ftit kliem li Alla kien ried jassigura lih innifsu li kollu nies illi b'qalb ġdida iservuh u jobduh għax jafu li huma maħfurin. U dak huwa l-motiv illi għanqalna biex aħna lil Alla inservuh sinċerament, inħobbuh minn qalbna, bruħna kollha, bil-qawwa kollha tagħna għax nafu li aħna maħfurin. U patt trement illi ta' bilħaq Ġesu daħħalna fih minħabba illi hu volontarjament skont il-kmand li ta' il-Missier ċeda ħajtu għal-mewt. Infatti meta qal dan hu demmi tal-patt imsawwa bħal ħafna qed jirreferi għal profezija ta' Iżajja kapitlu 53 fejn jgħid li l-qaddej ta' Jaħwe, allura Ġesu, l-qaddej ta' Jaħwe sawwa pruħu għal-mewt jgħidilna. Sawwa pruħu għal-mewt. Kif ukoll li tabba bid-dnubiet ta' ħafna. Ġesu daħal responsabbli għad-dnubiet tagħna u għal daqstant allura
Alla jista' jestendilna, jista' jatina il-maħfra tiegħu. Bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu Ġesu rebħilna maħfra gratis. Maħfra b'xejn. Aħna ngħidu illi fid-dinja m'hawn xejn b'xejn. Il-maħfra tal-Alla hija b'xejn. B'xejn għalina il-għaliex Ġesu ħallas prezz infinit b'ħajtu stess biex ikun jista' jirbaħna għal Alla. Alla seta' jaħfrinna il-għaliex ixxerred id-demm ta' ibnu l-Għażiż. Fatti fil-Littra l-Ebrejja kapitlu 9 vers 22 jgħidilna li difatti skont il-liġi kollox jew kważi kollox huwa purifikat bid-demm. U mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. Dina rridu nifhmuha. Mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra sakemm inqatlu ġiela u ħrief u bejjem fuq l-artal kemm fit-tabernaklu mbagħad aktar tard fit-Tempju ta' Ġerusalemm, eluf kbar. U l-Bibja taffermalna illi id-demm tal-mos u tal-bdabat impossibbli jinħednu biet. Ma dawk kienu stampi ta' x'kellu jiġri fuq il-Kalvarju, il-ħaruf tal-Alla illi jerfa' u jneħħi id-dnub tad-dinja. Kull min huwa maħfur minħabba is-sakrifiċċju tas-salib. Il-maħfra hija msejsa, hija bbażata fuq il-mewt illi ġrat fuq il-Kalvarju. Ġwanni l-Battista rpritka il-Ġesu introduċih man-nies bħala il-ħaruf tal-Alla illi inneħħi id-dnub tad-dinja. Għaliex Alla tawulna lil-Ġesu. Tagħna l-aħjar, tagħna l-eżes, tagħna l-aqwa. Alla hekk ħabb id-dinja illi tagħna l-ibnu waħdieni. Ġifieri tagħna il-fatt illi ċedieha l-mewt. Pawlu jispjega fir-Rumani 8 fejn jgħidilna illi Alla ma frankajiex l-istess ibnu, imma ċedieħ għalina l-koll. Araw il-ħsieb fantastiku. Ġesu huwa liben maħbub tal-Alla, maħbub mill-eternità. U Alla ċedieħ biex jilqalilna dewwa tiegħu. Il-fatt illi b'Ġesu Kristu Alla issa jista' jilqana u nistgħu allura bħala uliedu nistgħu nkunu assigurati ċerti, persważi illi la darba jiqet nafda f'Ġesu il-ħaruf għandi l-maħfra. U m'għandix maħfra parzjali jew maħfra bin-nifs kif ngħidu bħal meta inti toqgħod ġo post kera illi ta' kull sena tħallas il-kera altrimenti jiġrilek jekk ma tħallasiex għalftek il-barra. Ikkeċċik il-barra? Le. Alla tagħna maħfra sħiħa. La darba aħna nemnu, la darba aħna qed nafdaw f'ibnu Ġesu. Infatti il-katekiżmu maħbub tagħna, il-katekizmu ta' Heidelberg, meta f'mistoqsija minnhom jgħidilna x'temmen dwar il-maħfra ta' dnubiet. Dar jekk kienu jgħalmu lill-aħwa li titgħallem it-tweġiba bl-amment. U naf li kienu propjament jgħidilek nemmen li Alla minħabba t-pattija ta' Kristu qatt musejjot kontrija mqardnu b'wieħed. U lanqas in-natura mid-dimba tiegħi li magħha jeħtieġ nissara ħajti kollha. Aktarx fil-grazzja tiegħu Alla jagħtini b'xejn il-ġustizzja ta' Kristu biex jeħlisni għal dejjem bil-kundanna. Alla libbisni bil-perfezzjoni ta' Kristu. U għalhekk nemmnu illi ma l-aħħar nifs li nieħdu u nidru fil-preżenza tal-Alla jilqana notfa safja għaliex għax imlibsin bil-ġustizzja ta' Kristu. Il-maħfra ovvjament hija neċessarja u rridu narfu li għandna bżonn il-maħfra. Għaliex id-dnub jaljenana minn Alla, jaqtana
mill-relazzjoni tagħna malla. Jagħmilna suġġetti għal kundanna. Jagħmilna suġġetti għall għadab ġust Alla. Pawlu jgħidilna li kien hemm żmien meta aħna konna mejtin fil-ħtijiet u fid-dnubiet tagħna. Ngħixu skont il-passjonijiet midinba tagħna. Imkaxkrin mill-kurrent ta' d-dinja. Insegwu l-xitan aktarx milli Alla il-ħalliq tagħna. U allura iva neħtieġu l-maħfra u dil-maħfra hija magħmula reali u attwali għalina bil-mewt ta' Kristu fuq is-salib. Għal dawk kollha li jilqgħu din ir-rikonċiljazzjoni. X'ġara fuq il-Kalvarju, il-Bibbja sejħlu ir-rikonċiljazzjoni. Alla ħabbibna miegħu nnifsu. Però issa min ħajgawdi mill-maħfra tal-Alla? Innotaw Ġesu x'jgħid. Dan hu demmet tal-patt li huwa msawwab għal ħafna. Mhux għal kulħadd. Għaliex? Għax mhux kulħadd ħajgawdi mill-maħfra tal-Alla. Tajli għaliex? Għax mhux kulħadd se jilqa' dir-rikonċiljazzjoni. Alla qed jappellalna bil-qawwa dir-rikonċiljazzjoni. Hija tagħkom hija maħduma diġà, m'għandkom għalfejn tagħmlu xejn, il-qawwa u l-maħfra issir tagħkom. Bis-sakrifiċċju fuq il-Golgota, ir-relazzjoni tagħna, il-fidili tagħna li nemmnu, ir-relazzjoni tagħna mal-Alla hija restawrata. Qabel konna imbedin, issa miġġubin qrib. Romani 5 vers 9 jitkellem fuq hekk. Billi jgħidilna billi issa ninsabu ġustifikati b'demmu, Alla għata sentenza favorina. Kif jista' jkun favori jekk għadna mid-dembin? Puntu, ġustifikati bid-demm ta' Kristu. Għax il-prezz tħallas. Bil-wis iżjed se nkunu salvati mir-rabja tal-Alla permezz tiegħu. Għax jekk fil-waqt li konna għadna edewwa, konna rikonċiljati mal-Alla permezz tal-mewt ta' ibnu, bil-wis iżjed. Billi issa ninsabu rikonċiljati se nkunu salvati bħajtu. Diġà rikonċiljati u Pawlu għallu qed jirraġuna illi se nkunu salvati bil-ħajja ta' Kristu. Jiġifieri il-fatt li Kristu issa mhux biss miet imma irxoxta, qiegħed fuq l-yemien tal-Missier, qiegħed jinterċidi għalina, qiegħed jirrappreżentana, daħal fil-ġenna bħala l-prekursur. La darba daħalu, aħna wkoll se nitlu biex nkunu miegħu. U mhux hekk biss, imma wkoll neżultaw f'Alla, niftaħru f'Alla, nifirħu fih permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa rċivejna ir-rikonċiljazzjoni. Kristjan ta' veru kapaċi jgħidlek iva jien rikonċiljat mal-Alla għax naf x'ġara fuq il-Kalvarju. U dak li ġara propjament għalija. Propjament għalija. Palma qal Pawlu Kristu ħabbni u talu nnifsu għalija. Għalija. Għalhekk Pawlu seta' jikteb lill-insara f'Efesu jgħidilhom illi bil-grazzja tiegħu Alla iffavorina fil-maħbub ibnu. Alla wera favur magħna. Fih fi Kristu għandna l-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra tat trasgressjonijiet. Kemm il-darba aħna ksirna l-liġi tal-Alla, morna oltre mir-rieda tiegħu, għamilna fattina, ma żammejniex within bounds ta' dak li huwa tajjeb għalina. Imma Alla issa jagħtina l-maħfra tat trasgressjonijiet skont ir-rikkezzi tal-grazzja tiegħu li fawwar ġenerożament fuqna. Għal darb'oħra, Pawlu jenfasizza li l-maħfra tal-Alla mhix parzjali, mhix kondizzjonata, la darba aħna nilqgħu ir-rekonċiljazzjoni, il-maħfra hija tagħna. U l-istess ħaġa jgħid il-Kolossin. Meta intom kontu mejtin fit-trasgressjonijiet u n-nuqqas ta' ċirkonċiżjoni tal-ħamkom, meta kontu fi stat fejn ma stajtu tillapazzaw xejn, ma stajtu tirranġaw xejn, ma stajtu tagħtu ebda kontribut, Alla għamilkom ħajjin flimkien ma' Kristu. Min tagħna l-ħajja?
jien tajt il-ħajja lil nifsi ma tagħmel sens. Alla sabni mejjet u tani l-ħajja fl-imkien ma' Kristus u ħaffrilkom it-trasgressjonijiet jew id-dubiet kollha billi kkanċella r-rekordju ta' dejn kontrina li konsisti fl-ordinanzi li kienu ostili għalina. Il-liġi tagħha kienet tixlina illi aħna ħaqna l-mewt. Il-ħlas ta' dnubu għal-mewt u frattant Alla ħafrinna. Dak il-rekordju Alla warbu min nofs x'għamel bih? Samru mas-salib. Samru mas-salib. M'għadniex midjunin Alla. Għaliex minħabba illi Kristu ħallas id-dejn tagħna. Bil-maħfra ta' dnubietna kollha huma ikkanċellati. Huma kkanċellati, huma eliminati. Forsi tiftakru fil-elezzjoni ġenerali ikun hemm il-kandidati li qegħdin jissiltu biex jiksbu l-kwota. Tajjeb, imma mbagħad jibdejlek dal-kandidat ġie eliminat. M'għadux issa fit-tiġrija. U l-istess ħaġa il-dnubiet tagħna eliminati. M'għadhomx jeżistu. U ma ngassati. Fuq it-tastiera tal-laptop tiegħi, fuq in-naħa tal-lemin, fuq net fil-kantuniera għandi buttuna speċjali. Delete. U meta tafasha, dak li tkun highlight jgħid jitlaq kollu f'daqqa waħda. Dik hija s-sitwazzjoni tagħna quddiem Alla. Minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu, id-dnubiet tagħna huma deleted. Alla iwiegħed illi ma jerġax iqajjem il-kwistjoni tad-dnub bejna u bejnu. Dik il-kwistjoni issa hija spiċċuta, telqet, eliminata. Litra l-Ebrej kapitlu 10 vers 17 id-dnubiet tagħhom u l-illegalitajiet. Ġifieri l-emil kollu li għamlu kontra l-liġi tiegħi, l-illegalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. X'wiegħda tremenda hija din. U l-Alla nkunu qegħdin nonorawh jekk nemmnuha. La darba qala hu hija vera. Ejjew nikklejmjawha. Id-dnubiet tagħhom u l-illegalità tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Issa, fejn hemm il-maħfra ta' dawn id-dnubiet, m'hemmx aktar offerta għad-dnubiet. Għadija xi ħaġa li wkoll jeħtieġ nifhmuha, l-offerta waħda li Ġesu offra fuq is-salib hija offerta effettiva li realment taqlaqna l-maħfra. U allura ma nistgħux nirraġunaw illi dik l-offerta tista' tiġġedded, tista' tkun preżentata mill-ġdid, tista' tkun attwalizzata mill-ġdid, tista' tkun repetuta xejn. Għalha tgħidilna ħarsu x'ġara fuq il-Kalvarju. Għandna r-rakkont tagħna f'Mattew, Mark, Luqa, Ġwanni, hemm hija t-tama tagħna għal maħfra tad-dnubiet. Ġie qudiemi katekiżmu miktub fil-1951 minn saċerdot Kattoliku Father William Cogan. U waħda mill-mistoqsijiet tgħid kemm żmien ikollha bżonn ir-ruħ issofri fil-purgatorju. It-tul ta' żmien li r-ruħ ikollha bżonn tqatta fil-purgatorju jiddependi fuq l-għadd u s-serjetà tad-dnubiet li jkollha tpatti għalihom. Dawn ma' nies l-Evanġelu ma jifhmuhx u ma jemnuhx. X'differenza l-aħwa? X'differenza li inti jkollok il-paċi f'qalbek? La darba aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem ma' Alla. Għandna sliem. Id-dnubiet tagħna ma jiftakarhomx aktar. Il-kont tad-dejn samru mas-salib. Bil-maħfra id-dnubiet tagħna huma mgħottija, mitfuna, nullifikati. Palli kieku qatt ma saru. Il-mitneb huwa meħlus mill-kastik etern tal-infern. Fatti Pawlu jiddeskrivina lilna l-insara bħala nies illi qegħdin nistennew mis-sema lil binalla illi jeħlisna mill-għadab li ġej. Meta Ġesu se jirritorna se jarafna li aħna tiegħu nies illi r-ruħ tagħna hija mraxxa bid-demm tiegħu allura hija maħfura.
hekk kienet temmel il-Knisja Bikrija qabel ma bdew deħlin dawn l-idejat ta' purgatorju u li titpatti għal dnubietek għal 20 ta' snin mhux għal sekli twal jew forsi anke eluf min jaf skont il-għadd u s-serjetà ta' dnubiet illi ikollha tpatti għalihom. X'waħx taħsib vera? X'waħx? X'negazzjoni? Qed iwarrab baqas jaf il-kapolavur li Alla għamel b'ibnu Ġesu. Il-Knisja Bikrija mhux hekk kienet temmen. Bażilju l-Kbir fis-seklu 5 pereżempju jgħid il-mulej Ġesu sforz imħabbtu l-bnedmin issa porta s-salib u stmer lajb tiegħu sabiex jifdina jixtrina għalih innifsu minn kull emil ħażin u jippurifikana għalih innifsu. Demmu imxerret għalina u għal prezz imħallas għal maħfra tagħna, is-siġill tar-rikonċiljazzjoni tagħna u t-tama tal-ħajja eterna u permezz tiegħu li aħna ġustifikati u magħmulin imsieħba fil-grazzja divina. Is-sorpriża tas-sorpriżi hija din li Alla jaċċetta u jilqa' fih danu n-nies ħatja. Aħna il-kol kemm aħna ħatja, fina nfusna ħatja. U t-tikketta mid-dinbin kollha kemm aħna tixraqilna. U frattant Alla jilqana. Għaliex? Għaliex? Isimgħu Rumani kapitlu 4 vers 4. Pawlu qed jiġi pereżempju. Aħna kif nirraġunaw u sewwa nagħmlu hija li inti tieħu skont ma ħaqek. Jekk inti għandek impjieg u fl-aħħar tax-xahar il-mgħallem tiegħek joħroġlok il-ċekk jew jikkreditalek il-paga tiegħek fil-kont tal-bank, int ma tmux tirringrazzjah. Għaliex? Għax dak huwa obbligu tiegħu illi jħallsek. Għaliex għax int ħdimt. Int tajt semek u hu irrodlok bis-sem tiegħu. U allura hemm patta boħra, xi ħaġa li tiftija. Issa dak li jaħdem is-salarju mhux kreditat lilu bħala favur. Ġej li mgħallem tiegħek ma qed jagħmlek ebda favur billi jħallsek għax inti tajt is-servizz tiegħek. Is-salarju mhux kreditat bħala favur, iżda bħala obbligazzjoni. Araw is-sorpriż imissa. Imma l dak li ma jaħdimx iżda jafda f'dak li jiġġustifika lil-ħżiena, Alla jiġġustifika lil-ħżiena. Għalhekk Ġesu qal ma ġejtx insejjaħ in-nies twajba, ma ġejtx insejjaħ in-nies ġusti, imma l-midinbina għall-indiema. Ġesu qed isejħilna għall-indiema biex indur li Alla u nirrealizzaw illi fuq il-Kalvarju seħħet ir-rikonċiljazzjoni u jeħtieġ allura nħaddnuha, nilqawha. Dak li jafda f'dak li ġustifika lil ħżiena l-fidi tiegħu hija akkreditata għal ġustifikazzjoni tiegħu. Il-fatt li aħna nafdaw fi Kristu, Alla jgħid jien se naħfrilhom. Għax Ġesu pattna għalihom. Bil-maħfra il-fidili jibdew ukoll ikunu illiberati mid-dominju tad-dnub. Inti sabiħ ħafna. Alla mhux biss jaħfrilna u jħallina inkomplu nafġu fil-ħmieġ tad-dnub. Il-maħfurin ukoll Alla jibda jnaddafhom. Jibda jibdilhom fi xbija ta' Kristu. Jilliberana mid-dominju, mill-ħakma, mit-tiranija tad-dnub fuqna sabiex ingawdu ir-renju tal-ġustizzja. Kristu issa jaħkem fuqna bħala sultan biex jiggwidana sabiex ngħixu għall-unur tiegħu. Kolossin kapitlu 1 vers 12 jgħidilna illi għandna nirringrazzjaw lill-Missier. U żgur li kwalifikakom biex tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fit-dawl li ħelisna mid-dominju tad-dlam li għamadniex fit-dlam issa. Ma xi ngħidu wasalna imma li ħariġna d-dawl tiegħu, trasferina, assaltna tal-iben ta' mħabtu li fih għandna l-fidwa l-maħfra tad-dnubiet. Seħ dan it-trasferiment minn din l-isfera ta' kundanna u ħmieġ u ħtija Alla trasferina
għas-saltna tal-ġustizzja. Trasferina biex issa nibdew niġġeddu internament. Biex l-imġiba u l-komportament tagħna ikun offerta ta' ringrazzjament lill-Alla, kif għandu jkun. Teodoret ta' Siru, awtur Kristjan tas-seklu 5, jgħid hekk ara, Ġesu li ma kienx jaf dnub, sar dnub għalina billi offra li nnifsu bħala ħaruf bl-ħtija għal maħfra għad-dnubiet tad-dinja. Bil-ġrieħi tiegħu aħna tfejjaqna u b'mewtu aħna miġjuba għal ħajja. Is-salib huwa l-artal li fuq l-ħaruf tal-Alla nqatel. U demmu sar il-funtana li tnaddaf lil dawk kollha li jemmnu. L-ewwel nett interessanti kif qed jgħid illi s-salib huwa l-artal li fuq il-ħaruf tal-Alla nqatel. Dak iż-żmien l-idea li jkollhom l-artali fil-knejjes kienet għadha qed dieħla bil-mod il-mod. Il-ġimgħa l-oħra tilkom li hija mejda fejn aħna ħanixxierku flimkien, se nersqu flimkien biex ingawdu komunjoni ma' xulxin u ma' Kristu. Dik hija l-Ewkaristija. Teodoret jgħid li s-salib huwa l-artal. Hemm sar is-sakrifiċċju. Is-salib inaddafna pożizzjonalment u prattikament. Jiġifieri bis-salib Alla issa bid-dritt issa jħinna qaddisin. Kultant aħna niċċajtaw biha din il għaliex ovvjament għandna ħafna difetti u ħafna xtur l-awlin. U frattant Alla b'kull serjetà issa jħilna qaddisin għax libbisna bil-qudusija ta' Kristu. U allura la darba aħna qaddisin maħbubin tiegħu Alla jnaddafna wkoll prattikament. Il-bqija ta' ħajjitna ftit jew ħafna ma nafux kemm fadlilna għandna l-privileġġ kbir illi nimxu fil-mogħdija tas-safa biex Alla tagħna jkun imsebbaħ. Il-maħfur ta' bilħaq tingħatalu l-ħajja eterna imma tul ħajtu jibqa' jiġġedded fix-xbija ta' Kristu. Filli jitgħallem jobdieħ, jitgħallem iħobbu, jitgħallem iqimu. Dan huwa ħanidwek is-sillabu li għandna qudiemna. Din hija triq mifruxa qudiemna. U anke mill-antik, ġifieri in-nies tagħna kienu jafu li hekk hu. Alla jaħfrinna biex nqimuh, Alla jaħfrinna biex nobduh. Salm 130 vers 3 jgħidilna kieku kellek timmarka l-inikwitajiet jew id-dnubiet qosit omolej, min jista' jieqaf sħiħ? Qed tistaqsi il-mistoqsija l-Alla. Kieku kellek toqgħod tipponta subajk li ħtijiet tagħna. Aħna l-koll bla tama. Vera jew le? Aħna l-koll diżastru. Kieku kellek timmarka l-ħtijiet tagħna omolej, min jista' jieqaf sħiħ? Iżda mija kemm il-maħfra. Wow! Anke l-awturi tal-antik minn qabel ma twieled Ġesu Kristu kienu jafu li Alla wiegħed il-maħfra tiegħu. Mija kemm il-maħfra. Għaliex jaħfrinna biex inkomplu nafġu fid-dnub, biex inkomplu nipprattikaw il-vizzi tagħna. Mija kemm il-maħfra sabiex ikollna l-biża' tiegħek. U kull Kristjan wieħed mill-ġdid jafa din. Jafa li Alla ħafrinna biex aħna nobduh, biex aħna nimxu b'reverenza qudiemu u naqduh mingħajr intimidazzjoni il-jiem kollha ta' ħajjitna. U allura irridu distingwu bejn maħfra ġudizzjarja u maħfra paterna. Mela, l-ewwel maħfra ġudizzjarja tfisser li aħna fejn qabel konna barra mis-saltna tal-Alla, meta l-Ispiritu Santu konvinċina biex inħarsu lejn il-Kalvarju. U hemmhekk naraw is-sostitut tagħna, dak li miet minn flokna, dak li sofra l-infern minn floki. Hemmhekk illi jien emmint fih, ċedejt il-kawża tiegħi fidejh.
mulej jekk ma salvanix int jien m'għandix tama. U Ġesu salvana u allura jagħtina il-maħfra ġudizzjarja. Alla bħala l-imħallef tagħna flok kundanna jiġġustifikana. Flok ma jikkundannana jiddikjarana il-liberati minn kull ħtija. Din il-maħfra hija kompluta, hija darba għal dejjem u ma titieħedx lura. Fatti Romani 11 jgħidilna illi l-lotjiet tal-Alla huma x'inhuma. Huma kotrana. Il-maħfra hija għotja mingħand Alla. L-lotjiet tal-Alla ma jittieħdux lura. Huma irrevokabbli. Alla ma jġax jibdielu għaliex għax Alla jimxi magħna bi grazzja, bi grazzja. Min edewwa jagħmilna rikonċiljati miegħu, iħabbibna miegħu, jilqana fil-familja tiegħu, idaħħalna f'salt nagħtu, jiddikjarana ġusti qudiemu bil-merti ta' ibnu. Bil-merti ta' ibnu. U għalhekk għandna ikollna dik il-konfidenza illi din il-maħfra mhux jien ħdiemt għalija irċivejta għax il-maħfra għal ħieli Ġesu Kristu. Immissa li ninsabu fis-saltna tal-Alla, issa li aħna magħrufin bħala uliet Alla, Alla jkompli jagħtina il-maħfra paterna tiegħu. Issa r-relazzjoni tagħna mal-Alla mhijiex ta' edewwa, imma ta' uliet. U ifa bħala uliet kultant nkunu qarbin. Kultant inxelfuha. Kultant niżolu. U għalhekk Ġesu jgħidilna fit-talba tal-missierna biex jgħidilna aħfrinna djuna bħalma ħfirna l-midjunin tagħna. Biex aħna ingawdu il-ħbiberija tagħna mal-Alla, u Alla jridna ngawdu għad il-ħbiberija. Nibqgħu nitolbu għal maħfra paterna mhux mingħand l-imħallef tagħna, dik il-maħfra diġà għandna. Hija maħfra ta' dnubiet passati, preżenti, futuri, ta' ħajtna kollha. Hija maħfra kompluta. Dnubietna deleted. Imma bħala fl-esperjenza tagħna fil-mixja tagħna nafu x'jiġrielna, Ġesu qal intom nutfa. Però saqajna jitħamġu aħna u nimxu minn ġurnata l-oħra fuq dil-art. U allura hemm bżonn dak il-ħasil li jiġi biex meta aħna nitolbu il-maħfra mingħand Alla missierna. Għalhekk ġo ngħidilek jekk aħna nistqarru dnubietna u Alla l-missier fidilu ġus biex jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Kemm hija allura floka l-ispjegazzjoni li għatina Ġesu Kristu. Meta fit-twaqqif tal-Ewkaristija jgħid dan huwa demmi tal-patt li huwa msawwa bħal ħafna għal maħfra dnubiet. Il-fatt li aħna ma' kull bidu ta' ġimgħa ġdida ninġemgħu flimkien biex niċċelebraw din il-maħfra. Din il-maħfra illi ingawdu bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. Il-mewt ta' Ġesu kienet indispensabbli mingħajra ma stajniex illi aħna insewwu ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ġesu sewwielna, Ġesu qarribna ma' Alla u tagħna il-maħfra tiegħu. Għalhekk l-Apostlu Pawlu jgħid li jiena ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hija xi ħaġa ta' dwejja nafu li hawn nies li jaħsbu li ħajmorru f'dan il-post fittizju msejjaħ purgatorju u ħajpattu għal dnubietom skont l-għadd tagħhom u skont is-serjetà ta' dnubietom. Ħajkun perjodu qasir jew twil qalbna tuġana għalihom. U li kieku jarfu il-meravilja tas-salib. U bħal Pawlu kollha kemm aħna ngħidu ma jkun qatt li niftaħar. Mhux ħaniftaħar x'jien mort insofri jew jien qed impatti għal dnubieti. Ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Ebda krettu għalina nfusna, ebda krettu. Dawk li ġrew għar-rifuġju daħlu fit-torri u hemm il-biża' tagħhom osfor. Ġesu
وطور قوي الجثة يجروا له وفيه يسيبوا الكان تاعهم. قال منو مجروح جسو النظرين والطبيب الكبير. قال منو كونفوس والداول تياو. قال منو مجوح والخبز تالهيا. قال منو متلوف والطريق لتوصل عند المسير. قال لرويها تشانا واللمة تالهيا. قال المترتقين والبلتسمو تجلياد. قال المهودة واو ناس مهودة كونفوزي. قال المهودة والكوبة ماتوتينا التي يعطيك سنس تا ديراتسيوني. قال داو بلاتاما والانكرة تا السالفاتسيوني تاعهم. قال موريبوندي جسوا الريزوراتسيوني والحياة. الناجا زفياتا والراي الطيب. الفيلانتروبي واللوتيا اندسكريفبلي بالسما. نسيبوا مشيلة تاع ناس ديفرنتي من كل سفونت من كل جنس من كل كلور. تحليل سيئة تاع ناس أو يعيش في الدنيا كلها ببزونيات ديفرنتي، اما فينالمنت كلها يحتاجوا مغفرة. هذه المغفرة نعرفوا فين سببها. هذه المغفرة على خيلنا جيسو كريستو. كاباسيتايت انت بيرسونالمنت انت يم مغفور. يم مغفور بالصحة تا جيسو كريستو. عمل كلش 100%. ين ما عمل شيء ين ريتشيفيتور. جيسو الدوناتور الكبير. ين ريتشيفيتور. جوان غريزوستمو البريديكاتور تا السيكل 5 يدنا حنا نكونسيدراو سوى البركيت إمنسي موتي علينا بالصليب. الصليب أرت لافرسيتا أرت العدوى بين الله والبنيدم. جاب لنا سلم فتح السماء ومشينا لورا للجنة. هللويا آمين.